Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo ta' verżjonijiet konfliġenti dwar il-ftuħ mill-ġdid tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Fi spazju ta' ftit jiem semma xhur u dati differenti meta mitlub jikkummenta dwar il-ftuħ tal-ajruport li nagħlaq fuq parir tal-awtoritajiet tas-saħħa f'Marzu li għadda bħala prekawzjoni kontra t-tixrid tal-coronavirus. Jiena kieku tajt li d-dati kontra l-Ministru ngħidlek data jiena ġifieri kieku jiena by 15 September kont nagħmel il-timeline li niftaħ. Iżda sa din il-ġimgħa l-verżjoni kienet diġà nbidlet sew waqt li indirizza konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista saħansitra stqar li lanqas importanti d-data ta' meta għandu jiftaħ l-ajruport. L-importanti hija d-data. Id-data tista' tkun f'Ġunju, Lulju. Sa fil-għaxija stess fi programm ieħor fuq ix-Xandir Nazzjonali Arrigo saħansitra żied il-miliet. Tista' tkun fil-Christmas. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.